L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek il-dawk li jitbedu mit-triq tajba u bekk tgħinhom jerġgħu isibuha. Għamel li kull min jistqarli u nisrani biet minnu kull ma jtebba il-dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għalla miegħek jgħixu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stiefnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Lixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiċilja u mill-Asja u bdew jeħduha ma' Stiefnu. Imma ma kellhomx ħila jeqfulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Imbagħad xewxu xi nies biex jgħidu aħna smajna ħidaj b'Mosè u b'Alla. Anqlu wkoll il-popolu u l-xjuħ u l-kittieba li ġew għal fuqu. Qabduh u ħaduh quddiem is-Sinedriju. U ġiebu xhieda folot biex jgħidu dan ir-raġel qatt ma jieqaf jitkellem kontra dan it-tempju mqaddes u kontra l-liġi. Smajnih jgħid li dan Ġesu ta' Nażaret qatt iħodd dan it-tempju u jbiddel id-drawwiet li tagħna Mosè. Daw kollha li kienu bil-qiegħda fis-Sinedriju samru għajnejhom fuqu u raw l-wiċċu qisu wiċċ ta' anġlu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imqar jekk il-kbarat joqogħdu jqassu fuqi, fuq il-kumandament tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi huma jagħtuni l-parir tajjeb. Flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Triqati u rejtek u int weġibtni, għallimni l-kmandamenti tiegħek, femni t-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq eġubijietek. Flimkien, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-jubitek il-liġi tiegħek. Jien għażilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija id-digriti tiegħek. Flimkien, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej
ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. L-għada li Ġesu mexa fuq il-baħar, in-nies li kienu għadhom min-naħa l-oħra tal-baħar raw li hemmhekk ma kienx hemm ħlifdajsa waħda u li Ġesu ma kienx tela fiha mad-dixxipli tiegħu, imma li d-dixxipli kienu marru waħedhom. Mela waslu xi dajjes oħra minn Tiberija qrib fejn kienu kielu l-ħobs wara li l-mulej kien ratt il-ħajr. Iżda in-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu, telgħu fuq id-dajjes u marru lejn Kafarnaum ifittxu l-Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar, staqsewh: Rabbi, meta ġejtaw? Ġesu weġibhom: tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltum il-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda l-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem, dak li bin il-bniedem jagħtikom għaliex lilu Alla l-missier immarka bis-siġil tiegħu. Ma tistaqsewh: x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla? Weġibhom Ġesu: l-opra ta' Alla hija din li intom temmnu f'dak li huwa bagħat. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kiltu mill-ħobs u xbajtu. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu il-dawn in-nies illi ħadu biċċa xogħol biex jaslu sa fejnu. Dawn in-nies għadu jistennew fej il-baħar biex jaraw Ġesu jinżilx minn xi dajsa, meta indunaw li ma niżilx Ġesu, ħadu huma id-dajjes biex imorru jfittxuh u sabuh Kafarnaum. U qalulu: meta ġejtaw? U Ġesu jgħidilhom: intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma għax kiltu mill-ħobs u xbajtu. Sa nixtieq li naħsbu l-ewwel nett fuq din il-kelma li jgħid Ġesu hawnhekk. U mal-ewwel nindunaw kif Ġesu dejjem jitkellem ċar man-nies mingħajr kantonieri. U lin-nies jgħidilhom dak li għandhom bżonn jisimgħu. Mhux jgħidilhom xi ħaġa biex jintoġob man-nies. Fil-fatt tolqotna hawn bħalma tolqotna diversi mumenti oħra tal-ħajja ta' Ġesu, kif hu ma jagħmilx għal popolarità biex in-nies jattirhom lejh ħajkun popolari. Hawnhekk dawn in-nies ġew min-naħa l-oħra. Teħ, imma qatt m'għamlet ma telet ar-rasu din lin-nies qed ifittxuh li jiġu madwaru, imma lin-nies kien jgħidilhom dejjem dak li għandhom bżonn jisimgħu, mhux dak illi joġobhom jew li jdoq tajjeb għal widnihom. U hawn jgħidilhom Ġesu ċaru tont: tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Qed jiddistingwi Ġesu dak li jgħaddi u dak li jibqa'. Dak li jissodisfa lill-bniedem għall-mument jew għall-żmien u dak li jibqa' u jibqa' l-ħajja ta' dejjem. U din hija distinzjoni importanti u Ġesu qed iħeġġeġ lil dawn in-nies biex jitħabtu għal dak li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Sa in-nies fejn se jkunu jafu, aħna fejn se nkunu nafu dak li jibqa' għal ħajja ta' dejjem u dak li għaddi din id-distinzjoni. Min se jurina dan? Turina l-kelma ta' Alla. Imma turina wkoll
l-esperjenza tal-ħajja. U Ġesu qal lin-nies biex jagħmlu dik il-mistoqsija importanti li jagħmlulu fil-fatt, jgħidulu x'għandna nagħmlu. Din insibuha f'mumenti oħra fl-Iskrittura, pereżempju, meta Ġwan il-Battista kien qed iħejji lin-nies għall-miġja tal-Messija u kien qed jitkellem fid-deżert, ir-reazzjoni tan-nies kienet x'għandna nagħmlu. U anki jekk immorru mbagħad għat-tħabbira tal-għajt ta' Pietru, meta Pietru ħareġ biex iwassal l-aħbar illi Kristu qam mill-mewt. Kif jispiċċa jitkellem, in-nies jagħmlu din mistoqsija, x'għandna nagħmlu? U qed jagħmlu din mistoqsija x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla. Sa dan huwa messaġġ importanti ħafna għal ħajja tagħna. Għax lilna wkoll Ġesu jħeġġiġna biex aħna narfu niddistingwu dak li jgħaddi minn dak li jibqa' u nitħabtu tassew għal dak li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. X'inhu li jgħaddi? Li jgħaddi huwa dak li jista' jaqdina l-mument jew għal żmien. Jista' jkunu il-flus, il-proprjetà, l-oġġetti li jkollna. Li però ma jibqgħux għal dejjem dawn. Taħżen kemm taħżen, f'mument minnhom se tħallihom ta' warajk. X'inhu li jibqa'? Jibqa' dak li Alla jiżra fina f'qalbna u li jimla tassew il-qalbna u li jibqa' l-ħajja ta' dejjem, ġifieri. Pereżempju il-paċi, l-imħabba, l-għoża, il-ferħ li jiġi minn Alla u li jibqa'. U jibqa' l-ġid li nagħmlu ta' kifa. Il-ġid li nagħmlu jibqa'. Il-ġid li nakkumulaw jgħaddi. F'mument jew ieħor jgħaddi. U għalhekk Ġesu jridna biex nitħabtu tassew għal dak li jibqa' u nużaw il-ġid li jgħaddi b'mod li ma nitilfux il-ġid li jibqa' għal dejjem. Anzi b'mod li nsaħħu il-ġid li jibqa' għal dejjem. Tolbu l-mulej illum biex aħna wkoll fit-talb nagħmlu din il-mistoqsija li jagħmlu n-nies x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri tiegħek mulej, x'għandna nagħmlu? U li jagħtina l-għerf biex nistgħu niddistingwu f'ħajjitna bejn dak li jgħaddi u dak li jibqa'. U nużaw il-ġid li jgħaddi b'mod illi ma nitilfux il-ġid li jibqa' dejjem. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna nużaw il-ġid li għandna u l-ġid li inti tipprovdilna mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fit-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta nitolbuk biex tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-paċi fid-dinja, għall-paċi fl-Ukrajina, paċi fis-Sudan u postijiet oħra li huma mifnija bil-vjolenza, bil-ġlied, bil-mibeda. U nitolbuk biex aħna mulej nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-missjonarji, speċjalment ukoll għal-missjonarji Maltin imxerdin ma' tant postijiet fid-dinja. Nitolbuk biex inti tagħtihom l-enerġija, l-qawwa f'din il-missjoni
li inti fdajtilhom f'idejhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex inti tagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem narfu, inħarsu u nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U tolbuk għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mnidejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti ta' ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżgħab ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja l-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġesem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn Amma Jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk, għatlilna wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sili tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li jintrit fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox
u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, o Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u imla rruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nitolbu f'dan ir-Rożarju għal missjonarji Maltin li qegħdin f'tant postijiet fid-dinja biex il-mulejja tihom l-għajnuna li jeħtieġu u l-qawwa fil-missjoni tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna għina waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak itwieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern, hu ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li l-Sittna Marija li kellha tkun omm Alla.
Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semi da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minnar tal-infern. Kull ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija
Imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikompli dem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern. Hu ġeneri kollha u jniddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidrawk fit-tielet misteru tal-ferħ meta tina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkenti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikompli dem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern. Hu ġeneri kollha u jniddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Mis-sirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies perek kif-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Ħurġena l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitta Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kif inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Ħurġena l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana, slima lik.
Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kolloka. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' der. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-mor. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Qaddisa u Malla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej għandna nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-Ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġosep slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għalna l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ
u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Adeolata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk nħossu fina bla qiegħda dak li reħpetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-santa għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluk dur jistaħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.